Il-Ħadd filgħodu fid-Dar ċentrali kien hemm laqgħa mqanqla tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista. Fazzjonijiet fil-Partit Nazzjonalista reġgħu tefgħu pressjoni fuq il-futur ta' Adrian Delia bħala kap. Sorsi fil-Grupp Parlamentari qalu l-One News li l-laqgħa kienet ikkaratterizzata b'ħafna jagħtu storbju, b'Delia sab l-appoġġ biss ta' ftit mid-Deputati Nazzjonalisti, fosthom Edwin Vassallo, Carm Mifsud Bonnici u l-Viċi-Kap Robert Arrigo. Ħafna deputati għażlu li ma jmorrux għal-laqgħa. Fi sforzi ieħor biex itajruh id-Deputati Nazzjonalisti l-aktar dawk mill-fazzjoni Busuttil iffaċċjaw lil Adrian Delia b'numru ta' stejjer li ġew ippubblikati fil-medja. Fost l-istejjer li semmew kien hemm l-istħarriġ tas-Sunday Times li fih Adrian Delia baqa' fejn kien u ma rriżultax progress wara 3 snin kap. Deputati Nazzjonalisti għamlu referenza wkoll għall-allegazzjonijiet li ilu jagħmel David Take fuq sena. F'Ġunju tas-sena l-oħra fuq ix-xandir nazzjonali, Take kien staqsa jekk is-suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizja, Yorgen Fenech, offrix 50,000 euro lil partit ta' Delia biex David Casa ma jiġix elett fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Sorsi fil-Grupp Parlamentari qalu lil Malta Today li David Take kien fuq quddiem biex il-Ħadd filgħodu talab lil Adrian Delia jitlaq. Sorsi fil-laqgħa qalu lil One News ukoll li d-Deputati Nazzjonalisti deru mhux kuntenti b'dak li qed jgħid Adrian Delia fuq meta ltaqa' ma' Yorgen Fenech. Dr. Delia, meta ltqajt ma' Yorgen Fenech tista' tgħin id-data? Le, ma nistax intik id-data. Ma kienx importanti għax kienet waħda minn sensiela. Deputati Nazzjonalisti tkellmu wkoll mat-Times u qalu li Delia jgħid mod u jagħmel mod ieħor u jħalli lil kulħadd bla motivazzjoni. Madankollu, is-Segretarju Ġenerali Interim Francis Zamid-Dimek sejjaħ lil Adrian Delia bħala asset. Bħalissa d-Deputati Nazzjonalisti għaddejjin b'tentattiv ieħor sabiex itajru lil Adrian Delia. Wara li ftit tal-ġimgħat ilu Jason Azzopardi kien għaqad grupp ta' 17 eroj blu li kienu lesti li jisfiduċjaw lil Delia minn kap. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.